Il-mekkaniżmi tal-weight supplements mhux qed jaħdmu, hekk qalet l-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering l-ACE permezz ta' stqarrija maħruġa fit-tmiem il-ġimgħa. Fl-istess stqarrija l-ACE qalu li 23% tal-istabbilimenti qed isostnu li se jkeċċu uħud jew l-impjegati kollha filwaqt li 42% se jkunu qed jistennew u jaraw kif se tiżviluppa s-sitwazzjoni. L-istabbilimenti elenkaw żewġ fatturi li qed iservu ta' sfida għal dan is-settur: in-nuqqas ta' beħ u l-ispejjeż insostenibbli. Dan il-qasam għandu numru akbar ta' impjegati li jinbidlu u għaldaqstant qatt ta' ħaddiema mhux qed jirċievu l-weight supplements, din apparti l-fatt li l-weight supplements tnaqsu. L-ACE appellat il-Gvern biex minnu fih jibda jagħti l-weight supplements il dawk il-ħaddiema kollha impjegati wara d-9 ta' Marzu sabiex ikun evitat diżastru kbir fis-settur kif ukoll biex is-supplements jerġgħu jitilgħu għall-ammont oriġinali tagħhom. L-Assoċjazzjoni qalet li l-Gvern irid jaġixxi malajr sabiex ikunu salvagwardjati l-impjiegi u n-negozji.